Jaħraq. Jiena Jelka u dan huwa Bella Kafe fuq Strada Reali. Illum hawn miegħi Sebastian. Hi guys, let's make some coffee. U ħanamlu Bella Kafe. We always clean the grinder between coffees. Okay. This is new, this doesn't have like much coffee in it, but we're gonna clean it anyways. Issa ħajjitħan il-kafe bażikament minn beans ħajsiru iktar trap li nistgħu nużaw biex inkunu nistgħu nużaw il-V60 li ħajorina kif nużaw illum. Hawnhekk normalment juża 20 gramma coffee beans. Il-coffee beans li jużaw huma bażikament Arabica. L-Arabica il-grind tifoka fuq l-aroma, allura jkun hemm iktar riħa u anke il-flavor tkun iktar fruitful. Bħalissa tingħadda fil-filter, ħalli jsaħħan il-ġag, ħalli l-kafe joħroġ b'aqwa kwalità. Ingħadda fil-filter ħalli once li idaħħal il-kafe ma jkun hemmx dik il-toma ta' karta li tiġi mal-filter ħalli jkun jista' qisu jikklenżja l-palett. U jilħaq isaħħan il-ġag ħalli l-kafe idum iktar jaħraq u ma jispiċċax ġag kiesaħ mal-ewwel. Importanti din anki għall-espresso li ġieli jisaħħnu l-espresso cups qabel ma jniżlu ix-xott ħalli l-kafe idum iktar jaħraq bażikament u jkollok it-toma ħafna ħjar. Jaħraq. U issa jiżen il-coffee grinds għal ġol V60 ħalli jkun jista' jibda jferra l-ilma bil-mod u nibdew id-drip tal-kafe. Għandna 20 gramma kafe. Bħalissa qed jagħmel proċess li jsejħulu bloom li bażikament huwa l-proċess ta' li tnaħħi il-gass minn ġol kafe. Uża 50 gramma ilma u bħalissa tiqattar bil-mod għamlu għal 3 minuti. Bħalissa nistennew il-V60 jitla fuq il-miżin għal 320 gramma. Daw il-kafejiet li jieħdu proċess itwal biex isiru li għandhom drip jew slow brew, dawk iktar ħajoħorġulek il-kafeina minn ġol coffee beans. Allura jekk qed tfittex xi ħaġa vera qawwija, dan huwa l-aqwa mod li tornaw. So tistgħu tornaw V60, Aeropress, Nitrogen Cold Brew, daw idumu ħafna iktar mill-espresso li juhu sekondi biex isir biex bażikament isiru għal tazza kafe ta' kwalità tajba. Amazing. Mill-kulur tista' tara li mhux iswed bħall-espresso, għandu iktar hint ċara għalhekk jinżel iktar smooth bħala kafe. Il-proċess total ta' bejn 3 u 4 minuti. Issa l-kafe lest biex ikun servut u mixrub. Grazzi u narawkom fuq is-segment li jmiss ta' Bella Kafe.